Nitolbu. U missier sit il-ħsad li ma tħalli qatt weħida il-Knisja tiegħek sewwab fuq il-poplu tiegħek l-ispirtu tal-pjetà u tal-qawwa biex irawwam ministri xierqa tal-artal u jqajjem xandara qalbina u t-twajba tal-kelma tiegħek lis-salva. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Se nisemgħu silta li l-Papa Franġisku jħobb isemmi. Il-mulej iwiegħed l-Ispirtu tiegħu lil kulħadd, hekk li x-xjuħ joħolmu u ż-żgħażagħ jaraw viżjonijiet. Ħarri mill-ktub tal-profeta Ġoel. Dan jgħid il-mulej, jiena nsawwab l-ispirtu tiegħi fuq il-ħlejjaq kollha. U lidkom iħabbru subien u bniet, ix-xjuħ tagħkom ikollhom ħolm, iż-żgħażagħ tagħkom jaraw viżjonijiet. U imqar fuq il-qaddejja rġiel u nisa, insawwab l-ispirtu tiegħi f'dawn il-jiem. Fis-sema u l-art nuri sinjali, demm u nar u kolonni ta' duħħan. Ix-xemx tinbidel fid-dlam u l-qamar f'demm qabel ma jasal jum il-mulej kbiru tal-biża'. U kull min isejjaħ isem il-mulej jinħeles għax fuq il-muntanja Sion ikun hemm is-salvazzjoni kif qal il-mulej. U f'Ġerusalem jibqgħu xi wħud lil-mulej isejjaħ. Il-kelma tal-mulej. Ejjew nisemgħu dak li jgħid il-Papa Franġisku dwar ir-relazzjoni bejn il-ġenerazzjoni tal-anzjani u ż-żgħażagħ waqt li jirrifletti fuq din is-silta li smajna. Qari mill-kitbiet ta' Papa Franġisku. Dan l-aħħar qed inġor f'qalbi ħsieb partikolari. Inħoss li dan hu dak li l-mulej irrid li jiena ngħid. Li jkun hemm patt bejn iż-żgħażagħ u l-anzjani. Din hi s-sija li fiha n-nanniet iridu joħolmu sabiex iż-żgħażagħ ikollhom il-viżjonijiet. Sirt aktar ċert minn dan meta kont qed nimmedita l-ktieb tal-profeta Ġoel fejn jingħad jiġri li jiena nsawwab l-ispirtu tiegħi fuq il-ħlejjaq kollha u li jidkom iħabbru subien u bniet ix-xjuħ tagħkom ikollhom ħolm, iż-żgħażagħ tagħkom jaraw viżjonijiet. Xi fisser dan? Huwa biss jekk in-nanniet ikollhom il-kuraġġ joħolmu u jekk iż-żgħażagħ tagħna jipprofezzaw ħwejjeġ kbar li s-soċjetà tagħna tista' timxi l quddiem. Jekk irridu viżjonijiet għal ġejjieni, inħallu lin-nanniet tagħna jirrakkuntawlna ħajjithom u jaqsmu magħna l-ħolm tagħhom. Għandna bżonn ta' nanniet li joħolmu huma dawk li jistgħu iqanqlu fiż-żgħażagħ tagħna ix-xewqa li jiġru l-quddiem bil-kreattività u l-profezija. Illum iż-żgħażagħ għandhom bżonn tal-ħolm tax-xjuħ sabiex ikollhom it-tama biex ikollhom ġejjieni. Għalhekk l-anzjani u ż-żgħażagħ iridu jimxu id fit u jeħtieġu lil xulxin. Illum aktar minn qatt qabel x'in wieħed iħares lejn il-futur jinħakem minn sens ta' ansjetà, insikurezza, sfiduċja, biża'.
Hija biss ix-xhieda tal-anzjani li tista' tgħin liż-żgħażagħ biex jerfgħu ħarsithom lejn ix-xefaq u l-fuq sabiex jaraw il-kwieker. Diġà il-fatt li wieħed ikun jaf li dawk ta' qablu kellhom ħila jissieltu għal xi ħaġa importanti jgħin liż-żgħażagħ sabiex iħarsu bit-tama lejn il-ġejjieni. X'nixtieq nitlobhom lill-anzjani li fosthom not anke lili nnifsi. Nitlob li nkunu ħassiera tal-memorja. Aħna n-nanniet jeħtieġ nagħmlu kor. Nistħajjel lill-anzjani qishom il-kor permanenti ta' santwarju spiritwali importanti fejn it-talbiet ta' supplika u l-għana ta' tifħir iwiżnu il-komunità sħiħa li qed taħdem u titqabad fil-kabb tal-ħajja. Iżda jien ngħidilhom ukoll biex ikunu nies ta' azzjoni. Ħajkollhom il-kuraġġ li jeħduha kontra il-kultura tal-iskart li qed tiġi imposta fuqna kullimkien fid-dinja. Aħna xjuħ nistgħu nirringrazzjaw lil Mulej għal ġid kollu li rċivejna u nimlew dan il-vojt u l-ingratitudni li għandna madwarna. Mhux biss, nistgħu wkoll nagħtu dinjità lill-memorja lis-sakrifiċċji li għamilna fl-imoddi. Nistgħu nfakru liż-żgħażagħ tal-lum li qed jgħixu bħal fħallata ballata f'ambizzjoni erojċi u ta' inċertezza tagħhom. Li ħajja bla mħabba ħajja vojta. Li żgħażagħ imbeżża nistgħu ngħidulhom li l-ansjetà dwar il-futur tista' tiġi megħluba. Li żgħażagħ moħħhom iżżejjed fihom infushom nistgħu ngħidulhom li hemm iktar ferħ fli tagħti milli fli tirċievi u li l-imħabba ma nuruwiex biss bit-paċpiċ imma anki bil-fed u bil-fatti. X'nitlobhom liż-żgħażagħ? Nitlobhom jisimgħu u jkunu qrib l-anzjani. Nitlobhom ma joħorġux bil-pensjoni minn issa u jgħixu ħajja ċassata mimlija proposti nieqsa minn kull tama u kuraġġ. Nitlobhom iħarsu lejn il-kwieker, ikollhom dak il-ħolm għal ħwejjeġ kbar, ħolm li jgħinhom jinvestu l-enerġija tagħhom għal dinja aħjar. Dan hu l-irrid, dinja li tgħix din it-tannieqa ġdida bejn iż-żgħażagħ u l-anzjani. Nqumu bil-wieqfa. Nitolbu. O Alla, li xebba bil-ġejt is-snejn ta' min jibża minnek. Għati lill-insara anzjani spirtu ta' talb u disċerniment biex waqt li jroddu lek ħajra t-tiba tiegħek bla qies ikunu xieda ħinja ta' qotja ġeneruża li tagħti l-frott, gwida għarfa għaż-żgħażagħ li qegħdin ifittxewk bi Kristu Sidna. Inkantaw fl-imkien innu numru 3 ruħi għaċċana lik. Ibqgħu bil-wieqfa. Ruħi
Iż-żagħżugħ Samuel ma jarafx mal-ewwel leħen il-mulej li kienet isejjaħlu. Kien permezz tal-għajnuna ta' xwejja Ħeli li bis-sabar kollu u bil-mod il-mod għaraf lil mulej u wieġbu. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samuel. F'dak iż-żmien iż-żagħżugħ Samuel kien jaqdi l-mulej ma' Eli. Imma l-kelma tal-mulej kienet rari f'dak iż-żmien. Ftit kien hemm deriet. Ġara li jum wieħed Eli kien mistrieħ f'postu għax għajnejh kienu bdew jintfew u ma kienx jista' jara. Il-mużbieħ ta' Alla kien għadu ma ntefix u Samuel kien mindut fit-tempju tal-mulej fejn kien hemm l-arka ta' Alla. Il-mulej sejjaħ Samuel u dan wieġeb hawn jien u mar jiġri għand Eli. Hawn jien għallu għalfejn sejjaħtli. Ma sejjaħtlekx, wieġeb erġa' mur imtett u reġa' mar jorqod. U s-sok tal-mulej sejjaħ lil Samuel u Samuel qam u mar għand Eli u qallu hawn jien għalfejn sejjaħtli. Ma sejjaħtlekx ibni, wieġeb erġa' mur orqod. Samuel kien għadu ma rafx il-mulej u anqas kienet għada ma tarfitlu l-kelma tal-mulej. U s-sok tal-mulej sejjaħ Samuel għat-tielet darba u dan qam u mar għand Eli u qallu hawn jien għalfejn sejjaħtli. U Eli fehem li l-mulej kien qiegħed isejjaħ iż-żagħżugħ u qal lil Samuel mur orqod. Jekk jerġa' jsejjaħlek wieġeb tkellem mulej għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. U Samuel mar jorqod postu. U l-mulej ġi waqaf ħdejh u sejjaħ għal darb'oħra l Samuel. Samuel, Samuel. U Samuel wieġeb tkellem għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. Samuel kiber u l-mulej kien miegħu u ma ħalla ebda kelma milli qal tmur fix-xejn. Il-kelma tal-mulej. Jalla żgħażagħ kollha jwieġbu tkellem mulej għax qed nisma'. Imma jalla wkoll iż-żgħażagħ kollha jsibu adulti għaqlin daqs Eli li jistgħu jigwidawhom u jgħinuhom. Ejjew issa nisimgħu il-messaġġ ta' żgħażagħ li qed ifittxu u jwieġbu għas-sejħa tagħhom. Qabel ma nagħmlu l-ħsieb tagħna u l-sharing tagħna tajjeb li nintroduċu ftit lilna nfusna. Jiena Endur Grima, seminarista mill-parroċċja ta' San Lawrenz li nisa fis-sitt sena tal-formazzjoni tiegħi fis-seminarju. U jien Rebecca Sherry, ġejja minn Nadur, 21 sena u bħalissa dan nistudja Malta l-Università. U illum għadna kif smajna l-istorja ta' Samuel u Eli. U naħseb din hija storja li nafuha smajnija qabel. Imma hekk jienu kont qed nerġa' naqra biex nara x'ħa naqsam magħkom illum. Irrealizzajt xi ħaġa. Mela aħna naraw il-Samuel li jisma' li kien rieqed u jekk iħobb l-irqad bħali ma nafx jagħmel xi ħaġa kbira sema' xi ħadd jgħajjatlu u qam jiġri. Eli, għidli x'għandek bżonn hawn jien. U din jagħmilha mhix darba, darbtejn imma 3 darbiet. Min-naħa l-oħra mbagħad naraw il-Eli, raġel forsi ftit anzjan u naf jien li kultant l-irqad ma jiġix faċli. Però immaġina dan minn forsi l-4 sa irqad li forsi jista' jieħu. U jiġi tażżagħżugħ, Eli xi trid? M'għandi bżonn xejn, erġa' mur orqod. U din, once again ma jagħmilx darba, darbtejn imma 3 darbiet. U hekk jiena naqra din immaġinajt li l-nifsi minn flok Samuel.
U attiva ma tafx kien kun rieqda u jgħid li xi ħadd. Ma tafx ħanqum niġri. Ejdli x'għandek bżonn. Mat-tieni darba ma naħsibx ħankun daqshekk kuntenta. Iwa, xi trid. Mat-tielet darba naħseb jien. Ngħaddas rasi taħt l-imħadda. Il-kutra ntaħa fuq rasi biex żgur ma nisma' l-ħadd. Min-naħa l-oħra mbagħad kieku Eli naħseb immaġna missieru tifel. Pa, ejdli sabiħ xi trid tkun l-ewwel darba. Tieni darba, ejdli xi trid. Mat-tielet darba, pa, iwa xin. Insomma. Imma knief u għal ftit. Naraw nistgħu ngħidu iwa, aħna nies minna bla paċenzja, jew iwa dik storja dil paċenzja mhux vera teżisti. Ma fil-verità knieħdu mument u naraw xi frott ħareġ minn dak il-mument li Eli u Samuel ħadu paċenzja b'xulxin. Immaġinaw li kieku Samuel għaddas rasu taħt l-imħadda. Ma kienx ikun lest li jisma' sejħa tal-mulej. Min-naħa l-oħra li kieku Eli ma kienx hemm biex jigwida t-tifel, ma kienx ikun jista' jagħtih dak li kellu bżonn biex fil-verità dan Samuel jibda relazzjoni sabiħa li kellu mal-mulej. U din hija ħaġa li naraw aħna u li jiddeskrivi l-Papa wkoll. Aħna għandna l-anzjani insomma nies li huma maturi aktar fil-fidi tagħhom, nies li diġà ssiltu xi ftit jew wisq mal-ħajja u għalhekk għandhom dak li jistgħu forsi dik l-esperjenza li tista' tgħin tigwida liż-żgħażagħ. Min-naħa l-oħra mbagħad naraw iż-żgħażagħ mimlien saħħa, mimlien ħeġġa, mimlien passjoni u enerġija. Imma kultant qisna ma nkunux nafu x'irridu nagħmlu. U dan hekk li jsejħilna nagħmlu l-Papa fil-kapitlu 6 tal-Kristus Vivit, jgħidilna ħudu l-ħin, poġġu bil-qiegħda f'xulxin. L-anzjani jaqsmu l-istejjer tagħkom maż-żgħażagħ. Mill-istess min-naħa l-oħra żgħażagħ poġġu jisemgħu moħħ miftuħ, qalb miftuħa għal dak li għandhom xi jgħidulkom. U kif għadna kif smajna ftit minuti ilu, il-Papa jiddeskrivi lill-anzjani bħala kor permanenti, santwarju tal-fidi. U dawn huma fil-verità kliem tqal, imma ktaħseb fuqhom jien bħala żagħżugħa nirrealizza li iva. Kultant ikolli bżonnu da santwarju ta' fidi, da safe, suppost safe mimli fidi. Għal xisek tħares madwarek timtela dubju, timtela forsi inċertezzi. Kultant, tant kemm hawn turbulenza fil-ħajja ta' madwarni li nirfes fejn nirfes, inħossni qed nirfes fuq art b'terremot, mhux fuq art soda. U għalhekk dawn il-momenti ġaluni forsi nħares led-dinja blenti kritika, blenti ta' dubju. U kemm hu ħaġa sabiħa kieku jkolli post safe, post mimli fidi, li jiena nista' naqalura fuqu għal dawk il-momenti fejn inħossni mimlija b'dubju. U għalhekk ejjew nippruvaw nieħdu paċenzja b'xulxin, impoġġu flimkien biex bħala anzjani taqsmu l-fidi tagħkom magħna u aħna bħala żgħażagħ lesti nirċivuha. U nitlobkom hekk li ma taqtgħux qalbkom minni għax jien insaqsi 100,000 mistoqsija. Taqtgħux qalbkom minni jew tiġġudikawnix għax jien forsi negattiva jew pessimista jew forsi kemm xejn mimlija b'dubju. Għax fil-verità dik il-mod kif jien. Ma jfissirx li minix lesta biex nilqa, jew ma jfissirx li minix qed infittex dan is-santwarju dal-post mimli fidi. Tajjeb kif qalet Rebecca, hemm dal-element ta' paċenzja bejn il-ġenerazzjoni bejn wieħed xieħ u l-ieħor żagħżugħ. U propju fil-ġejja għadna kemm smajna frott din il-paċenzja issir dik ir-revelazzjoni x'hekk. Eli jgħid lil Samweli dik il-vuċi ġejja minn Alla, però tajjeb li naraw ftit il-proċess li sar qabel. Fil-silta li għadna kemm smajna Samweli ma setax jifhem din il-vuċi ta' minni. U b'mod naturali dar fuq Eli għax Eli mhux biss kien dak li joħsiebu, ma Samwel f'Eli kien jara dik il-persuna anzjana, matura fil-fidi, li kapaċi taraf l-interventi ta' Alla. Minkejja l-fatt li Samweli kienet il-kelma ta' Alla kienet għadha ma xxarritlux. Fil-fatt wara ċertu żmien, Eli jaraf li din il-vuċi ġejja minn Alla. U Eli taraf li hu jien li żagħżugħ jaraf dil-vuċi jgħidlu isma' din il-vuċi hija ta' Alla. U nemmen li jien fil-mixja tal-formazzjoni tiegħu naħseb anki żgħażagħ dak hu nistennew minn minnu iktar matur fil-fidi tiegħu.
Meta aħna nitfixklu, meta aħna ma nistgħux narfu dil-vuċi ta' minni, irdu nduru fuqkom biex turuna li din il-vuċi ġo qalbna hija l-vuċi propju ta' Alla. U meta nitkellem fuq sejħat, qabel ma jiġuni f'moħħi s-sejħat ta' saċerdozju, ħajja reliġjuża, miż-żewġin, nemmen li l-ewwel sejħa li intom il-maturi fil-fidi tidu tgħinuna hija propju s-sejħa l-qdusija. Li tgħinuna insiru qaddisin, insiru nixbu lil Alla. U dan billi tgħinuna narfu min hu Alla, min hu dak li qed ikellem. Dan hu l-atteġġjament li nistennew minnkom min hu għaref fl-esperjenza tal-ħajja u min hu matur fil-fidi. Nistħajjel lilkom ittuna rigal irreppjat li għal-fidi. U issa sta għalina niftuħ xewle u anki hawnhekk dak l-erf u dik il-fidi titwassalkom mhux biss biex turuna min qiegħed ikellemna f'qalbna, ma fl-istess waqt li tħalluna fil-libertà, fis-sens li kull wieħed bil-mod tiegħu jiftaħ dak ir-rigal. U allura bħal Eli ma nimponux fuq dak li jkun isma' emmen, isma' għafda falla iva, ħeġġeġ, ma ħallih jibra, ħallih jagħmel l-esperjenza personali ta' Alla. X'ħafna drabi r-riskju huwa li nagħmlu esperjenza ta' xi ħadd ieħor ta' Alla, mhux personali. U tgħiduli hekk m'hemmx ir-riskju li dar-rigal ma jiġix miftuħ, iva, hemm dar-riskju. Però dan m'għandux iwaqqafkom milli tkunu pożittivi. U ngħid il-ħaġa xi kultant sinċerament inħossni nitħawwad meta nisma' diskors bħal kemm konna sew meta konna aħjar, meta konna għar, kemm konna sew dari, u kważi kważi nifhem li illum mhix wertit timxi wara Ġesu mena. Għax jekk dari bdejtu timxu wara Ġesu, illum wasalna ġaħajt jekk biex wertit, jekk illum qegħdin għar milli konna. U nemmen li dan mhuwiex il-ferħ tal-Vanġelu, il-ferħ tal-ħajja nisranija. Iva aħna żgħażagħ kif diġà qed għandna awareness dwar il-libertà tagħna, dwar il-libertà li ngħidu iva jew le għal-fidi. Però kif qed din il-libertà m'għandix taqtalkom qalbkom għalfejn. Għax f'din is-sitwazzjoni, f'dan iż-żmien li qed ngħixu fis-sena 2017 fejn hawn ħafna storbju, ħafna xi tellef dil-fidi, nemmen mod personali jiena fil-mixja tad-discerniment li iva huwa wertit li timxi wara Ġesu. U kif qed nemmen li diskors bħalma semmejt qabel ma jenniex lil nażżażagħ biex nitħeġġu u ngħidu isma' iva huwa wertit li nimxu wara Ġesu. U nimxu wara Ġesu mhux 50 sena ilu, mhux ngħixu l-Ġesu tal-istorja, ma ngħixu l-Ġesu tal-preżent, tal-ħajja tal-lum. Fil-fatt Papa Franġisku fil-Kristus Vivit jistedinna propju biex inħobbu lil dan iż-żmien, għax Ġesu se jkellemna f'dan iż-żmien. U intom imsejħin propju biex tgħinuna narfu l-vuċi ta' Alla f'qalbna f'dan iż-żmien, fil-kuntest li ngħixu fih illum. Mhux iż-żmien ta' 50 sena ilu, imma fid-dinja li ngħixu llum. Għax anke llum Alla qed jitkellem. Forsi jrid jikkumbatti ma' ħafna iktar storbju, ma' ħafna iktar distrazzjoni. Imma Alla għadu jkellemna u jeħtieġ l-għajnuna tagħkom biex bħal Eli bil-ferħ tagħkom li jitnissel mill-Vanġelu, bil-fidi tagħkom, bl-esperjenza tal-ħajja, tenuna narfu Alla kif qed ikellemna fiċ-ċirkostanzi preżenti u kif se ngħixu l-ewwel nett l-ewwel vokazzjoni tagħna li hija s-sejħa l-qdusija, vokazzjoni li kulħadd għandu li rċevejna fil-Magħmudija, u kif din se ngħixuha bagħad fil-ħajja ta' kuljum. Min fil-ħajja saċerdotali, min fil-ħajja reliġjuża, min fil-ħajja miż-żewġa, u dan kollu jeħtieġu l-għajnuna tagħkom.
U hekk sewwa, kif għadu kif qal Andrew mela li kif kienet ngħidu, kemm il-darba neqgħu fil-vizzju illi ngħidu imma x'id-dinja tiegħi, jew id-dinja tagħkom. Ma fil-verità, id-dinja tiegħi, id-dinja tagħkom. Hija ħaġa li tiġri, hija ħaġa reali. Jien mhux l-ewwel darba li pereżempju nkun qed nitkellem mommi san naqblu fuq ħafna affarijiet, ma bla ma rridu l-konverzazzjoni taqaf xi ħaġa hekk. Pereżempju, għax ma tagħmilx hekk, jien hekk kont għamilt. Mbagħad jien mill-banda l-oħra ngħid, imma le, id-dinja mhux hekk illum. U mbagħad xi hero minna jgħid immi int ma tifhimnix. U kemm hu faċli tgħidha. Ma fl-istess ħin trid terrealizza, iva d-dinja mhux l-istess, m'għadix l-istess dinja. Mhux ħadkun l-istess dinja li ħajkbru fiha tfal ta' 5 snin illum. Aħseb wara dinja ta' qabel dan il-forsi ġen li jista' jittieħed bħala ġen kollu. Imissa qabel ma nidħol aktar fuq dal-punt, nixtieq niddevja ftit, ma suppost jagħmel sens dal-waqt. Ma nixtieq naqsam magħkom ħsieb dwar il-programm favorit tiegħi tat-television. Dan probabbli programm li jew rajtu xi puntata tiegħu lawnu lem fuq it-Taljan, insomma, dan jismu Friends. U għal min ma jafx dan huwa bbażat fuq 6 ħbieb ġo New York, dan 6 ħbieb daqsxejn għal ġol ħajt. U juri l-20ijiet tagħhom permezz tal-kummedji li jagħmlu u ċuċati li jgħidu. Issa biex impoġġikom ftit aktar fl-istampa, episodju minn tal-aħħar ta' dis-sensiela f'seħħ huma u jagħmlu huma daw iż-żgħażagħ qed jagħmlu il-countdown tal-millennium. Sa jien fil-millennium kont qiegħda naħseb fil-pushchair bil-bottle inġenner l-ommi bit-twerżiq tiegħi. Li rrid ngħidu dal-programm ma sarx illum, dal-programm ħareġ il-maġġoranza tiegħu qabel ma twilit jien. Jiġifieri żgur mhux antik imma żgur li ħareġ f'dinja differenti minn tal-lum. Imma minkejja hekk, jien għadni kif qed li programm joġobni. Minkejja hekk, dal-programm huwa sensazzjoni kważi globali. Illum issib tixtri t-t-shirts tiegħu il-maggijiet bil-karattri. Il-producers ġo Hollywood għadhom kif iltaqgħu biex forsi jaraw x'jistgħu jagħmlu biex jikkreaw xi ħaġa bħal din. Imissa mela, jien li għadni kif qed immint ma tifhimnix id-dinja tiegħi hija differenti. Kif nista' nispjega dil-fissazzjoni, dil-craze li hawn fuq xi ħaġa li ħarġet 25 sen ilu? U fil-verità tweġiba hija sempliċi. Jien ma narax biex noqgħod nara kif kienu jilbsu dak iż-żmien jew kif kienu jagħmlu x-xahar jew il-mobiles bl-antenni. Jien narax f'dawk is-6 ħbieb, nara lili u lil sħabi. Fil-kummedji li jagħmlu nimmaġna li għamilna xi ħaġa bħala. Meta jisqu jiena nidħaq magħhom, għax fil-verità iċ-ċajta tad-daħqada, meta jibku jiddispjaċini għalihom għax il-weġa għadha relevanti. Mela, ejja naħsbu ftit nirrealizzaw kemm iva id-dinja nbidlet. Imma aħna ma nbdilniex. Dak li hu essenzjali, dak li hu uman għadu l-istess. Kollha kemm aħna qed nippruvaw ngħixu l-istess valuri. Kollha kemm aħna qed infittxu l-ferħ, qed infittxu l-imħabba. U minn minna hawnhekk jiġi jgħid li ma nibżax mill-bidla jew ma nibżax li nispiċċa waħdi. Mlejja nirrealizzaw ejja meta kultant inħossna mhix mifhumin minn ġenerazzjonijiet oħra. Minflok niffukaw fuq id-distak materjalistiku, id-distak fid-dinji li trabejna fihom, nippruvaw narfu l-umanità, nippruvaw narfu x'hemm bħal xulxin, x'hemm komuni. Għaliex faċli tgħid id-dinja differenti, ma fil-verità kif tfittex aħna l-umanità tagħna għadha l-istess. Mela, u mhux nippruvaw nieħdu paċenzja f'xulxin u ngħidu iwa dak xieħ rasu wiebsa mhux se jinbidel, jew iwa dak żagħżugħ ma tirraġunax miegħu. Mhux dik il-paċenzja li rridu nieħdu b'xulxin, ma rridu npoġġu u nippruvaw nifhmu r-realtà ta' dak li jkun. U mbagħad meta nagħmlu hekk nieħdu pass ieħor u nsibu dak li hu komuni ta' bejnietna, art komuni, u din tista' tinsab fl-umanità tagħna. Mbagħad minn din l-art komuni nkunu nistgħu nibdew nibnu għaqda, nibdew nibnu komunità li fija nistgħu nimirħu bħala nsara. U fuq dan il-punt nixtieq nikkonkludi kemm dak li konet ngħidu Andrew u naħseb dak li ħadna mill-kapitlu tal-Kristus Vivit. Faċli meta jkollok żagħżugħ iħossu waħdu, jħossu mitluf, jispiċċa bla għeruq, din ngħidwa ħafna drabi, ma tiġi l-ewwel xita u dan jinġar. U tkun ħasra għax intilef żagħżugħ. Ma mhix biss għax intilef żagħżugħ, tkun telfa l-komunità kollha, għax dak iż-żagħżugħ kellu
potenzjal uniku li jista' joħloq impatt fil-komunità tagħna. Min-naħa l-oħra naraw persuna li forsi għamlet ħajjita taħdem għal xi ħaġa, taħdem għal ħolma. Imbagħad tasal fi xi ħita u tirrealizza li m'hemm ħadd iktar biex ikompli din il-ħolma. Ara kollu għal xejn. Le, ma jistax ikun. U għalhekk nagħlaq propju b'immaġni illi qasam żagħżugħ mis-Samoa f'dan is-sinodu taż-żgħażagħ. U taż-żagħżugħ jgħid hekk, jgħid immaġinaw l-anzjani u ż-żgħażagħ kollha fuq kenu waħda, fuq dajsa waħda. Naraw li ż-żgħażagħ li huma mimlijin saħħa, li huma mimlijin enerġija, li jridu jaslu x'imkien ma forsi ma jafux fejn. Naraw min-naħa l-oħra l-anzjani li jafu triq ma jafux forsi kif ħajaslu għaliha. U mela d-lan tagħna għandu jkun li nkunu iż-żgħażagħ aħna li naqtfu bil-ħeġġa. U l-anzjani qegħdin hemm fit-tarf tad-dajsa jaqraw l-istilel biex iwaslulna triq. U dan għadu jkun lan tagħna biex nibnu komunità, biex nibnu għaqda ta' bejnietna li fija verament inkunu nistgħu nkunu insara relevanti tal-lum kollha flimkien. Grazzi. Qumu bil-wieqfa. Nitolbu. U Alla missier li turi l-misteri ta' saltnatek li ċkejknejn. Għati li żgħażagħ qalb doċlej li taraf leħnek biex bil-qawwa tal-ispirtu tiegħek jagħmlu minn ħajjithom għotja sħiħa għal qadej tal-poplu tiegħek u għal glorja ta' ismek. Bi Kristu Siedna Inkantaw flimkien innu numru 4 iddeċidejt. Nibqgħu bil-wieqfa biex nilqgħu it-tħabbira tal-Vanġelu. Nkantaw flimkien l-Alleluja. Alleluia.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Wara li għal-ilhom iż-żmien għall-purifikazzjoni tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, Marja u Giuseppi ħadu lil Ġesu Ġerusalem biex jippreżentawh lil mulej, kif hemm miktub fil-liġi tal-mulej. Li kull tifel li jitwielet l-ewwel jiġi konsagrat lil mulej u biex joffru b'sagrifiċċju pargamim jew żewġ tibċiċen kif jingħatu ukoll fil-liġi tal-mulej. F'Ġerusalem kien hemm wieħed jismu Xmun, raġel ġustu tajjeb li kien jistenna l-faraġ ta' Iżrael u li kellu l-Ispiritu Santu fuqu. L-Ispiritu Santu kien nebħu li ma kien se jara l-mewt qabel ma jara l-Messija tal-mulej. Marmela fit-tempju imqanqal mill-Ispiritu u xħin il-ġenituri daħru bit-tarbija Ġesu biex jagħmlu dak li kienet trid il-liġi u għalaqgħu f'dirajh birek lill-Alla u qal: Issa osit, tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fi slim skont kemmtek, għaliex għajnej jaraw is-salvazzjoni tiegħek li jint ħejjejt tal-popli kollha, dawl biex idawwa lill-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru ommu baqgħu mistaġba dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmun berik ommu qal lill-ommu Marija: Ara, dan se jġib il-waqa' u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael, se jkun sinjali jmeruh, u int ukoll sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fil-qlub tal-ħafna. Kien hemm ukoll waħda profetissa Anna bint Fanuel mit-tribu ta' Aser. Kienet imdaħla ħafna fi żmien. Wara xbubita kienet għamlet 7 snin miż-żewġa u imbagħad romlot. Sa ma kellha 84 sena ma kienet titwarab qatt mit-tempju, lejl u nar taqdi lill-Alla fis-sawm u fit-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet trott ħajr lill-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma' daw kollha li kienu jistennew il-fidwa f'Ġerusalem. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-mulej, reġgħu lura l-Galileja fil-belt tagħhom ta' Nażaret. U t-tifel baqa' jikber u jissaħħaħ mimli bil-erf, u l-grazzja ta' Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-mulej. Nibqgħu bil-wieqfa li nirċievu l-barka. Għaliex il-lejla qegħdin nirriflettu dwar id-dialogu bejn l-anzjani u iż-żgħażagħ, iż-żgħażagħ u l-anzjani. Kif tiftakru f'Ottubru li għadda ktibtilkom ittra pastorali fejn xtaqt li matul din is-sena il-poplu Alla f'Għawdex jirrifletti iktar dwar il-vokazzjoni u kif spjega Andrew il-vokazzjoni qabel ma hija vokazzjoni għal ħajja saċerdotali, għal ħajja reliġjuża, għal ħajja konsagrata lajkali, għaż-żwieġ nisrani biex tkun soċju tal-mużew
hija sejħa biex nkunu insara ħbib tiegħi. Naturalment, iż-żerrija tal-mawmudija jekk tiġi imsoqqija u kkurata, imbagħad tiftaħ f'sejħat differenti. U jiena ktib dik littra pastorali anke mnebbaħ minn dokument li batilna il-missier tagħna l-Papa Franġisku. Issemma l-lejla. Imma ngħidu Kristus vivit u ngħidilkom ollu subajkom ħanara min jaf Kristus vivit x'inhi. Diġà bil-Latejn Kristu jgħix. X'inhu din id-dokument? Is-sena l-oħra il-Papa laqqa l-isqfijiet mid-dinja kollha għal dak li huwa is-sinodu tal-isqfijiet u fih ipparteċipaw ukoll iż-żgħażagħ. Is-suġġett ta' fux kien kif ser ngħaddu l-fidej lill-ġenerazzjoni żagħżugħa u kif ħanejnu liż-żgħażagħ tagħna jiskopru is-sejħa tagħhom. Daqshekk hija importanti għall-Knisja. Is-sinodu li jsir kull 3 snin, dan l-aħħar spiċċa wieħed imma kien speċjali dwar l-Amazzonja. Sena ilu kien dwar iż-żgħażagħ. U kienet imbagħad wara s-sinodu il-Papa jagħtina dan id-dokument li jismu Kristu jgħix, Kristus vivit. U kien dak id-dokument li nebbaħnej biex imbagħad nikteb littra pastorali u nipproponi għax minn għalija ħadimxi t-triq kollha magħkom din is-sena pastorali imma bilkemm bdejta u ġveru u tafu għaliex. Imma ma jfissirx li r-riflessjoni m'għandix tibqa' għaddejja. Għalhekk ridna nitkellmu daqsxejn anke f'din il-festa sabiħa ta' Kristu Re dwar is-sejħat. Il-Kummissjoni Djoċeżana żgħażagħ tagħna għamlet żewġ momenti nhar is-sibt, nhar il-ġimgħa u l-bieraħ. Il-ġimgħa kien għall-adolescenti fuq livell ta' djoċesi iltqajna fil-katedral u l-bieraħ ukoll fuq livell ta' djoċesi fis-seminarju. Waħda kienet adolescenti u l-bieraħ kienet għal dawk 18+. U il-Kummissjoni żgħażagħ sabet lingwaġġ li joħloq daqsxejn forsi iktar interess u qalu il-ħolm tal-adolescenti, il-ħolm taż-żgħażagħ tagħna. Illi f'kuntest Kristjan il-ħolm hija wkoll sejħa li jagħmel Alla. Din hija t-tielet parti il-laqgħa tagħna llejla biex nikkumplimentaw l-ark. Bdejna mill-adolescenti, żgħażagħ u llum hawn din l-assembleja adulta. U ħsibna illi aħna l-kbar issa naraw kif nistgħu ngħinu ħbieb tiegħi biex dan il-ħolm tat-tfal, tal-adolescenti u taż-żgħażagħ tagħna ngħinuhom iwettquh, jirrealizzawh. Għalhekk smajna jien ngħid id-diskors tal-lejla mhux tiegħi, id-diskors kien ta' Rebekka u ta' Andrew. U nixtieqkom tirriflettu dwaru. U aħna llejla nixtiequ ngħidu ma nistax ħanagħmlu
biex lil din il-Knisja f'Għawdex inħalluha żagħżugħa. Smajna żewġ siltiet mill-kelma imqazza. Smajna is-sejħa ta' Samuel u iż-żjara ta' Marija u Giuseppe fil-preżentazzjoni ta' Ġesu fit-Tempju. Ħbib tiegħi, jien ngħidilkom illi Samuel, Marija u Giuseppe kienu x-xurtjati għaliex feċċew min jismagħhom, feċċew fuq min setgħu iserħu, feċċew dak is-santwarju li tkellmet minnu Rebekka u sabuh. Samuel sab lil Eli, Marija u Giuseppe jmorru fit-tempju jisibu lil Xmon u lil Anna. Imma jien nistaqsi, iż-żgħar tagħna, iż-żgħażagħ tagħna, meta isejħulna, meta għandhom il-mistoqsijiet profondi tagħhom qegħdin isibuna biex aħna nisemewhom, is-soċjetà tagħna kif qiegħda tippreżenta lill-anzjan illum wieħed ħassieb jien narah li kien għax miet milewx janalizza tajjeb is-soċjetà tal-punent. Bowman l-aħħar ktieb li kiteb ta' x'kien jismu Soċjetà mingħajr eruq. Għaliex jekk aħna lill-anzjani niddepożitawhom biex iqogħdu jistennew is-sija li ddoq it-trapissar tagħhom, jekk għalina l-anzjani għas-soċjetà qed ngħid huma pejs, huma skart, allura m'għandniex eruq. M'għandniex eruq. Kien hemm psikologu, mhux teologu, psikologu Amerikan. U ħareġ b'espressjoni interessanti, jgħid illi għandna nipprojbixxu il-kirurġija kosmetika. Se nfissrilkom. U qal kieku dak li jsejħulu il-lifting jien nagħmlu delitt kontra l-umanità. Il-lifting tafu x'inhu. Jiġifieri meta tipprova tneħħi it-tikmejx. Meta inti tipprova tagħmel intervent ħalli ma tidirx li jint anzjan. Għax qal meta aħna qegħdin nużaw dawn it-tekniċi, aħna qegħdin niċħdu li hemm din il-fażi tant importanti mhux biss fil-ħajja tal-individwu imma fil-ħajja kollettiva. Qegħdin naħbu l-anzjanità, din ir-riżorsa sapjenti, riżorsa ta' erf. U il-Papa Benedetto jgħid illi sinjal, jekk irridu sinjal dwar iċ-ċiviltà tagħna, jekk ix-ċiviltà li tagħmel sens jew le, nistaqsu jekk hemmx komunikazzjoni bejn iż-żgħażagħ u l-anzjani. Għaliex hekk biss jista' jkun hemm it-trasmissjoni ngħaddulhom il-patrimonju
ta' erf, ta' valuri li aħna nkunu dammajna, ġbarna matul l-esperjenza ta' ħajjitna. Allura fejn l-anzjani huma assenti, allura hija nieqsa xi ħaġa importanti ħafna. Tant illi taffettwa iċ-ċiviltà ta' żmienna. Issa dan kollu jgħod mhux biss fil-kuntest soċjali imma anke fil-Knisja, bibtijaj, anke fil-Knisja. Anke fl-esperjenza tal-fidi. U allura jekk l-adulti, jekk l-anzjani tagħna mhumiex parti integrali mill-komunità tagħna, jekk ma hemmx dan id-dialogu bejn il-ġenerazzjonijiet, speċjalment mal-ġenerazzjoni li tiela, allura anki aħna bħala Knisja ħanniġu mingħajr eruq. Allura anke l-futur tagħna huwa imċajpar ħafna. Għaliex narġgħu ngħid? Iż-żmien isajru il-bajtar, u x'hekk tgħid l-espressjoni. Iż-żmien isajru il-bajtar. Anke fil-ħajja spiritwali. San Pawl jgħid meta kont tarbija, u x'hekk kont nitkellem ta' tarbija, meta kbirt kont nitkellem ta' adult. U dan nistqarru jien magħkom jien nara differenza, mhux biss meta kont tarbija fiha nnifsi. U llum li għandi 62 sena, imma anke bejn 14 sena ilu u illum. U allura min għandu dill-esperjenza ta' fidej ma nistgħux inżommu għalina, imma rridu ngħadduha, nixxerjawha maż-żgħar, maż-żgħażagħ tagħna. Il-Papa jgħid f'dak id-dokument, jekk aħna l-adulti, anzjani, ma noħolmux, iż-żgħażagħ tagħna ma jistgħux iħabbru. U aħna għandna riżorsa qawwija li tista' tenna biex noħolmu, għax biex toħlom irid ikollok l-esperjenza. Aħna għandna ħafna x'nirrakkontaw. Hemm rakkont narrattiva unika f'kull wieħed u waħda minnkom. Illi dnub jekk din l-istorja ta' fidej tibqa' mitfuna fejk. Tgħidli ma jiena kelli storja bit-tluħ u l-inżul, bis-sabiħ u bl-ikra. U min kellu storja lineari, dritta. Mhux il-kol kemm aħna, anzi, inti ta' adult, ta' anzjan, tirrakkontalna kif irnexxielek fil-maltemp tieħu l-manjati u fl-istess ħin għajt fil-wiċċ. Inti se tirrakkontalna kif kemm doqt il-miżerikordja ta' Alla. Anke jekk inti midneb, tista' tkun l-ikbar predikatur għalina. Għaliex dak li ġarrabt int li missejt id-drieħ ta' Kristu li salvak, dak tista' tirrakkontawlna. Forsi aħna nafuh biss mill-kutba, imma int l-anzjani tagħna tistgħu tirrakkontawlna mill-esperjenza
ta'kum. Il-Papa dak id-dokument għandu tixbija sabiħa ħafna. Jgħid il-ħajja tal-bniedem isa arazzi il-ġmil tagħhom. Tafu x'inhuma l-arazzi? Għal minn wara tara ħafna ħjut u geġwiġija. Dak kif tarawhom int. Imma x'in taraw minn naħa l-oħra tara il-ġmiel. Araw ftakru pereżempju fl-arazzi li għandna San Ġwan jew fil-Parlament tagħna. U kwa tixtmur għall-arazzi ftakar fit-tambur, dak li taħdem il-ħajt. Min isfel ikun xejn fl-ordni, imma minn barra għandek disin li għamel sens. Kif jara Alla? Dik hi l-ħajja tagħna. Imma min ħajrrakkuntajilna u iż-żar tagħna għandhom bżonn min jagħmlilhom kuraġġ. Għandhom bżonn min iqawwi fihom it-tama. Għalhekk importanti id-dialogu bejn il-ġenerazzjonijiet. Jiena inħossni kuntent illi dal-appell għamiltu xurilu id-dialogu bejn il-ġenerazzjonijiet u safenna fjena x'issa jkun hemm oħrajn. Hemm skola tal-Knisja tagħna illi ħadet dak il-ħsieb li qedtilhom u li żgħar qegħdin ileqqewhom mal-kbar. Għax anke dik hija skola. Nagħlaq. Għajnuna kbira li aħna nistgħu nofru liż-żgħar tagħna tafu x'inhi ngħinuhom f'dak illi il-Papa jitkellem dwaru anke f'dan id-dokument fid-disċerniment. Id-disċerniment, jiġifieri bħalma għamel Eli ma' Samuel. Enu lil Samuel b'ħafna paċenzja, frott l-esperjenza li kellu Eli jindividwa, jażel il-vuċi ta' Alla minn vuċijiet oħrajn. Speċjalment fi żminijiet tal-lum li kif qal Andrew għaw ħafna ħsejjes u ħafna konfużjoni. Eżistijaj, nistgħu nofru dan is-servizz, għandna nofruh li ngħinu lill-uliedna jarblu kelmu oħra flok disċerniment. X'inhi s-sejħa li qed jagħmluhom Alla l-imbierek. U nittama li ma nkunux minn dawk il-profeti ta' dlam illi neqtew qalb xi ħadd. Lanqas minn naħa l-oħra ma nimponu ħadd gost nismagħha minn Andrew fuq ħadd ieħor. Imma li aħna inħallu fil-libertà imma fl-istess ħin ngħinuhom jarfu is-sejħa li qed jagħmlilhom Alla l-inbieg. Għaliex weħidhom it-triq hija twila u tqila. Nagħlaq blik it-tixbieħa li semmiet Rebekka, narġa' ntennijilkom u jgħidha l-Papa f'dan id-dokument Kristu jgħix. Jgħid il-Knisja isa kien huwa għaddejja minn dak id-dabien ta' ilma jimbotta. Jgħid l-anzjani qegħdin fuq din il-kenuwa. M'għandhomx saħħa jaqtfu, orrajt. Imma għandhom il-kapaċità li jaqraw il-kwiekeb
U allura kapaċi jindikaw it-triq, id-direzzjoni, il-port. Iż-żgħażagħ mobbijejn b'ħafna enerġija u saħħa għandhom muskolatura, dawk ħajjaqtfu, imma ma nħalluhomx weħidhom. Din hi l-Knisja fejn hemm post għal kulħadd. Jien dak li nawguralkom illi fl-aħħar mill-aħħar jitolbu anke il-missier tagħna Franġisku nagħmlu patt bejn il-ġenerazzjonijiet. Nixtieq li din tal-lejla, din it-talba tal-lejla tagħna tkun dan il-patt li tagħmel din il-Knisja bejn il-ġenerazzjoni żagħżugħa u l-ġenerazzjoni anzjana biex flimkien bibtijaj infaħru lill-Alla l-imbierek. U l-ħolma li Ġesu għandu għalina narawha titwetta. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Inqumu bil-wieqfa għat-talb ta' invokazzjoni. Eżies, meta l-mulej Ġesu ra li l-ħsad kien kbir bil-ħaddiema ftejt u qal lid-dixxipli tiegħu jitolbu lil sit il-ħsad jibgħat aktar ħaddiema fl-għalqa tiegħu ejjew għalhekk nagħmlu l-qalb u nitolbuh għal vokazzjonijiet. Nitolbu flimkien mulej ftakar fil-Knisja tiegħek. Ġesu, ir-rajt tajjeb tagħna, għamel l-Knisja tiegħek, fittex f'kollox ir-rieda tal-missier, nitolbu. Mulej ftakar fil-Knisja tiegħek. Ġesu, intħuna l-kbir, bħalna f'kollox barra fid-dnub. Sikket l-adolescenti tagħna li ma jibżawx, għatuhom il-milja tal-ħbiberija tiegħek, nitolbu. Mulej ftakar fil-Knisja tiegħek. Ġesu, int l-isbaħ fostuliet il-bnedmin, għati l-żgħażagħ li jimħu l-ġmiel tas-sejħa tiegħek u jkunu għaddejja ta' saltinatek, nitolbu. Mulej ftakar fil-Knisja tiegħek. Ġesu, int ħares lejna bħarsa ta' mħabba, għati l-Ispiritu tiegħek lill-għarejjes lis-seminaristi, il-novizzi biex nistulek iva tagħhom bil-qalb u bil-kuraġġ, nitolbu. Mulej ftakar fil-Knisja tiegħek. Ġesu, inti mlina kuljum bil-ġid tiegħek, għati gratitudni u l-erf lill-anzjani, ħajkunu xempju ta' gwida għal ġenerazzjonijiet żagħżugħa, nitolbu. Mulej ftakar fil-Knisja tiegħek. Ġesu, inti tħol għalina qudiem il-missier, dawwal lid-dubjużi, qawwi lil min tfixkel, farrax lil min żbalja, għati lil kulħadd l-għajnuna tiegħek, nitolbu. Mulej ftakar fil-Knisja tiegħek. Ġesu, int l-ilma ħaj li taqtalax, seddaq fil-fedeltà lil dawk li jinsejjaħt biex jikkonsagrawlek ħajjithom, nitolbu. Mulej ftakar fil-Knisja tiegħek. Ġesu, int għarus li tagħti ħajtek, kun int il-qawwa tal-miżżewġin biex iħobbu lil xulxin kif int tħobb lill-Knisja tiegħek, nitolbu. Mulej ftakar fil-Knisja tiegħek. Ġesu, int il-ħobs tal-ħajja, għamel lis-saċerdoti li jiċċelebraw l-Ewkaristija isiru jixbħuk fil-misteru tas-salib, nitolbu. Mulej ftakar fil-Knisja tiegħek. Ġesu,
li xandar il-bxara tajba l-fqajrin, ħares lill-missjonarji tal-Evanġelju tiegħek biex aktar bnedmin jaslilhom il-ferħ tas-salvazzjoni. Nitolbu. Mulej iftakar fil-Knisja tiegħek. Ħbib tiegħi, kif tafu bħalissa m'hawnx l-isqof tad-Djoċesej. Il-Knisja qiegħda tagħmel il-proċess biex issir l-għażla tas-suċċessur tiegħi. U għalhekk nixtieqkom anke llejla nagħmlu talba fiskiet lil Kristu Sultan. Ħalli lil din il-Knisja li l-kull inħobbu ħafna jagħtiha isqof raj skont il-qalb tiegħu. Induru lejk il-missier tas-sema u nitolbuk li titwettaq fina r-rieda tiegħek waqt li aħna nkantaw it-talba li għallimna il-Mulej Ġesu. Nikkonkludu it-talb tagħna billi nitolbu flimkien it-talba li s-sit il-ħsan li tinsab fuq is-santi fil-bankijiet. Flimkien missier għaddejs sejjaħ aktar ħaddiema fl-għalqa tiegħek lil dawk li ssejjaħ għejnhom jisimgħu u jilqgħu l-istedina tiegħek lil dawk li jilqgħu l-istedina tiegħek għatijom li jirbħu il-biża u t-fixkejl li jilteqgħu miegħu fit-triq. Lil dawk li jinsabu fit-triq għamilhom ħaddiema dejjem aktar qaddisa u ħabbrieka għal ibnek Ġesu. Amen. Nistednukom sabiex tieħdu magħkom din is-sanda u tgħidu din it-talba l-vokazzjonijiet. Il-Ġeoċesi issa bħal kull sena se tagħmel offerta tal-ġbir li nġabar għal żewġ istituzzjonijiet tal-karità, dik ta' Dar Arka u d-Dar tal-Provvidenza. Oqgħdu bil-qiegħda ġobkom. Kif tafu inna snejn mal-festa ta' Kristu Re niċċelebraw jum il-karità. Imma billi 3 snin ilu il-Papa xtaq illi il-ħadd li għadda
u l-għala ħatta qabel Kristu Re ikun jum dinjej tal-foqra, il-ġabra l-karità dejna namluha il-ħadd ta' qabel Kristu Re. Il-lejla sejjer nagħmel żewġ donazzjonijiet li ġew minn għandkom, waħda lil-Dar tal-Providenza, il-ġabra li nġabret mid-Djoċesej fit-tmiem is-sena li għaddiet meta ssejr l-istrina għad-Dar tal-Providenza u għotja oħra lil-Dar Arka, ġabra li ssejr flejt. Però dan mhumiex l-unika żewġ donazzjonijiet tal-karità. M'għandejx l-ammonti u laqqas ippreparajt ruħi ma jiġuni f'moħħi il-ġabra li ssir kull sena mill-Little Sisters of the Poor. Jiġu fil-parroċċi jqogħdu fil-bieb u kull sena jikbu jittra sabiħa ta' għotja ġeneruża lil poplu tagħna jagħti lil dawn is-sorijiet. Iva, għandi f'moħħi il-ġabra sabiħa ukoll li saret din is-sena biex ngħinu lill-Isqof il-ġdejd l-Eċċellenza tiegħu Giovanni Ċefaj li qiegħed fil-missjoni tal-Peru. Imbagħad hemm għotjiet ħafna iktar li tagħtu intom direttament. Jien ma nistax ninsa pereżempju ġelli nkun l-uffiċċju u jiġi xi ħadd jgħidli dis-sena kien hemm tnejn niftakar. Ftaħna t-testament ta' xi ħadd u ħalla din is-somma għal karità. Għadhom jiġru dal-affarijiet. Bħalma jkun hemm mogħtijiet għas-seminarju tagħna. Però inti xi insemmi żewġ proġetti illi jien xtaqt li nara, anzi tlieta li xtaqt li nara jitwettqu u x-xogħol għadu għaddej. Naturalment issa nħalli għal ta' warajja. Waħda il-Karitas tad-Djoċesej. Dis-sena jiena ħtart lil Don Giovanni Kurmi li kien segretarju pastorali biex ikun u id-delegat għal karità għad-djakonija flimkien ma' Don Mikiel Borġ. Don Mikiel għadu imexxej dak l-uffiċċju li hemm wara l-kurja l-hemmhekk iħabbtu ħafna nies u rrid nirringrazzjah lil Don Mikiel u l-kollaboraturi tiegħu. U Don Giovanni dal-waqt jinawgura uffiċċju ġdejd li qiegħed Parish Priest Healy Street fit-tarf tal-Funtana li minn hemmhekk ħajkun ukoll imexxej ħidma għal karità fid-Djoċesi. Ma nafx għandi x'ngħid jew ngħid għax ma rridx nidher li qiegħed niftaħar. Imma naħseb li intom għandkom dritt tkunu tafu. Għax xi darbi nisma' imma l-Isqof m'għamel xejn għal qassisejn li għandi imħabba kbira lejhom. Ippruvajna nagħmlu. Jifieri ippruvajna nirranġaw iċ-ċentru tar-Rajiet Tajjeb. Kienet l-idea tal-Isqof Kawkej illi hemmhekk ikun ċentru għas-saċerdoti li jsibu ruħu weħidhom. Għamilt kummissjoni mill-qassisin stess u għamlu li rapport għalu li aħjar tibnej dar oħra milli tirranġa għax illum
tafu intom, l-anzjani, xek, biktar kunu morda trejt li kollok sistema anke fil-bini għalijum, allura dik li dija weqet. Imbat jina għettar tax namlu, u din s-saċerdoti jafuwa. Għamil proposta, għed min għandu l-mezzej meta jikber u s-saxħa tijaw tunqos, min għandu l-mezzej jaffi sejb soluzzjoni. Mejn għandu l-mezzej imma m'għandux likwidej fideħ, tikkonfondejx, kontettilu. Tiħu ħsiebek id-dioċesi, il-kurja. Tmur f'dar tal-anzjani. U aħna nerfew il-pejs. Naturalment, jekk għandek imbagħad xi ħaġa xi tħalli l-dioċesi u xek. Min m'għandu xejn, tikkonfondi xejn, dika narfaħħa kollha jien u tmur f'dar tal-anzjani. Dik il-proposta għamiltilhom bil-miktub jiġifieri, però mbagħad kellha tiġej il-kelma li użajt aborted, kellna inħalluha fuq l-iskaffa għal raġunijiet m'hemmx għalfejn qed ngħidilkom. Ġifieri xi ħsieb kien hemm. Meta għamilna l-ftehim ta' din id-dar ta' San Giuseppe, l-istitut ta' San Giuseppe, biex tkun dar tal-anzjani, u anke dik hija opera soċjali, fil-ftehim hemm imniżżel illi għandu jkun hemm sezzjoni u l-gvern aċċetta għal 4 jew 6 saċerdoti anzjani. Naturalment, ċint kollesta imma qiegħda maħsuba wkoll. Ġifieri xi ħaġa ippruvajt nagħmel. Barra minn hekk, fi żmien tal-episkopat tiegħi daħħalna insurance, health insurance, sussidjata mid-dioċesi. U s-saċerdoti tagħna min irejt jinqeda minn din l-insurance għal ħtiġijiet tiegħu u kien hemm min inqeda biha sewwa. Dan l-aħħar sena ħadd żewġ inizjattivi għal dak li m'għandhomx x'jieklu fis-sens m'għandhomx min isajrilhom u għandna minnhom. Għamilt ftehim mal-Ġiżwiti dar Marreza biex saċerdot kull min irid imur f'nofsinhar u fl-għaxija jiekol hemm bi prezz nominali. Għal min m'għandux min jaħsillu ħwejġu għax għandna wkoll. Ħadna provvediment fejn fiċ-ċentru Rajiet Tajjeb bdejna hekk min irid jinqedu din is-servizz iġejb il-ħwejjeġ tiegħu jinħasslu u jkun jista' jgħix ħajja diċenti. Minix ngħidhom biex niftaħar, imma xi darba nisma' ċertu vuċijiet u naħseb ikolkom raġun għax jiena qatt ma daqqajt it-trombi. Jixirqilkom aktar minn hekk eżis saċerdoti. Intom ta' insejt waħda. Kellna ftehim mal-Arka, mhux tnejn insejt, mal-Arka u għadu għaddej li jkun hemm appartament, l-Arka xtratu dak l-appartament biex tkun tista' wkoll tospita is-saċerdoti. U forsi l-aktar waħda illi l-dioċesi sfitilha jien irnexxieli nagħti lis-saċerdoti tagħna remunerazzjoni, ma ngħidilx paga, remunerazzjoni dovut lilu.
Ġifieri li tiswa daqs il-paga minima. Illum is-saċerdoti tagħna jien bl-għajnuna tal-amministrazzjoni sabu l-mezzej biex l-saċerdoti tagħna nagħtuhom bil-għajnuna. Ġifieri xi ħaġa għamilna. Narġa' ngħid mhux biżżejjed. U qed insemmija f'dal kuntest għaliex mhux ex justizzja għaliex is-saċerdoti tagħna għal grazza tal-Alla jgħixu bil-fedeltà il-vokazzjoni tagħhom imma karità. U frott il-karità li tagħmlu intom. Tajjeb, issa nsejjaħ lil Father Martin jidir li għandek 21,000. Ġifieri 21,000. Nieħdu l-opportunità, ċellenza l-ewwel nett biex nifraħlek għal kariga ġdida li d-dossija tiegħu l-Papa oġbu jagħmillek, kariga importanti ħafna u għalhekk aħna nweduk ħafna wkoll it-talb tagħna. Nirringrazzjak ukoll li kontent li ħadd din l-inizjattiva li fl-ewwel tas-sena id-Djoċesi ta' Għawdex permezz tal-parroċċi issir din il-ġabra wkoll li tmur għal ġabra li nagħmlu aħna ġabra kbira li konna bżonn fl-ewwel tas-sena li nsejħu la festa ta' ġenerosità. Nieħdu l-opportunità wkoll biex nirringrazzja l-kappillani tal-parroċċi ta' Għawdex li blajta tagħhom tinġabar din is-somma sabiħa u għalhekk aħna wkoll lilhom nwedduhom it-talb tagħna biex il-mulej jkompli isaħħaħ il-ħidma tagħhom fil-parroċċi u nirringrazzja mhux l-inqas lill-poplu ta' Għawdex illi kull sena jagħti d-donazzjoni tiegħu biex ikollna somma sabiħa bħal din. Għawdex ilu jsostni d-Dar tal-Providenza naħseb sa mit-twaqqif tagħha. Kellna wkoll residenti minn Għawdex u għatanna residenti minn Għawdex ukoll u għalhekk aħna l-bibien miftuħa kemm għal Maltin u kemm għal Lawċin. Naħdmu wkoll flimkien jienu Father Michael tal-Arka u naqsmu r-riżorsi tagħna u niddiskutu flimkien għaliex għalkemm aħna żewġ dioċesijiet imma nippruvaw naħdmu flimkien id fit għal bniedem li aħna inservu. Nirringrazzjak. Father Michael Gallia. Għandek lotja li tammonta għal 10,000 euro. Grazzi ħafna Eċċellenza mhux biss ta' din is-somma tal-flus imma tas-sostenn u l-appoġġ tiegħek illi inti tajtna fi żmien tal-episkopat tiegħek ġewwa Għawdex. Dejjem kont preżenti magħna, dejjem kont hemm għalina fil-proġetti li għamilna anke tul-episkopat tiegħek. Tul-episkopat tiegħek jekk tiftakar sew Eċċellenza fis-sena tal-ġublew tal-ħniena bħala djoċesi aħna l-Fondazzjoni Arka Dar Arka u d-djoċesi ma' xulxin xtaqna li nħallu monument ħaj u ftaħna l-appartament għal persuni b'diżabilità ġewwa Għajnsielem ftit il-bogħod minn hawnhekk fejn għandna 5 persuni b'diżabilità li fi blokk ta' appartamenti f'wieħed minn dan l-appartamenti jgħixu ħajja indipendenti kuljum, ħajja normali. Jiġifieri n-nies ta' Għajnsielem milli hawn ħafna minnhom hawnhekk illum żgur li jafu għal qed ngħid u x'qed ngħid għaliex dan l-appartament huwa parti mill-ħajja ta' Għajnsielem, mill-ħajja tal-residenti tagħna u dak huwa l-iskop l-integrazzjoni tal-persuni b'diżabilità. Nirringrazzjak ukoll tal-li entna fil-proġett tal-qassisin nixtieq ngħidlek ninformak li nhar il-ġimgħa l-aħħar ħaġa qabel ħriġt minn Dar Arka waslilna l-permess għall-alterazzjonijiet li rridu nagħmlu, wasal il-permess mingħand l-awtoritajiet kompetenti biex hekk issa inkomplu nwettqu dan il-proġett
blajnuna tajja. U grazzi li l-poplu kollu ta' għawdex illi kull-jum jenna bil-ġenerozità tiegħu b'ħafna modi u b'ħafna mezzi u bit-talb tagħkom. Grazzi ħafna. Id-diskors tiegħi tal-aħħar ma kienx ippreparat, spontanju, jien qedtilkom 3 proġetti li nixtieqhom jitilqu. Dak iċ-ċentru tal-Caritas ġdejt, kif qedtilkom fl-ittra pastorali biftijaj ma' s-sorjiet Dominikani. Akkwistajna id-dar ta' Trionfi, ir-Rabat, illi talbu li diversi, imma jiena nixtieq li dik tkun ċentru ġdejt tal-Caritas. B'servizzi ġodda għal dawk li għandhom bżonn. U t-tielet proġett għaddejjin id-diskussjonijiet hija mal-għaqda Surjiet il-Bniedem, għax nixtieq li fawdi ikollna dar tal-Knisja għal dawk li huma mentalment b'diffikultà. Ħafna drabi anke ġenituri jgħidu aħna għandna tifla ma nafx ħajjiġri minna la tikber. U ma nixtiequx tkun l-isptar. Hemm proġett għaddej, id-dar diġà hija indikata tad-djoċesi biex kil-bambin rejt inkun nistgħu nagħmlu wkoll din il-ħidma ma' dawn ħutna. Itolbu biex il-Knisja tagħna tibqa' tkun karitattiva u inkomplu nsostnu lil xulxejn. Din il-ħidma tkun barka kbira għalina l-koll. Bil-wieqfa ħantikom il-barka. Nitolbu il-barka ta' Alla. Alla li jista' kollox ibedkom minn kull deni u fil-ħnina tiegħu ifawwarkom b'kull barka. Jiftħilkom qalbkom għal-kelma tiegħu biex tiġru dejjem fit-triq tal-kmandamenti tiegħu. Amen. Jagħtikom li tifhmu kull ma huwa sewwa u taġejt sama iwassalkom għal wirt fl-imkien mal-qaddisejn tas-sema. Amen. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Ħajkun il-ferħ tal-mulej il-qawwa tagħkom. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħar lill-Alla. Intemmu din iċ-ċelebrazzjoni billi nkantaw fl-imkien innu numru 7, kun int id-dawl.